Fil-waqt li llum il-Partit Laburista fil-Gvern qed jattakka b'qawwa il-proposta ta' Alex Borch biex il-VAT fuq ir-ristoranti tinżel minn 18% għal 7%. Il-fatti juru li meta kien fl-oppożizzjoni, il-Labor kienet jimbotta politika saħansitra aktar radikali. Bejn l-2008 u l-2013 taħt tmexxija ta' Joseph Muscat bħala kap tal-oppożizzjoni, il-Partit Laburista kien favur tnaqqis sostanzjali tal-VAT fuq ir-ristoranti u l-catering. Fil-fatt, rapporti kontemporanju juru li kien hemm proposta ċara biex il-VAT fuq ir-ristoranti tinżel minn 18 għal 5%, proposta li kienet preżentata bħala miżura ta' stimolu ekonomiku. Joseph Muscat kien iddikjara b'mod ċar li l-Partit Laburista kien jaqbel ma' tnaqqis tal-VAT fuq ir-ristoranti bħala mezz biex tingħata spinta lis-settur turistiku u lill-ekonomija Maltija. Illum madankollu l-istess Partit Laburista jopponi proposta aktar moderata, tnaqqis għal 7%. U għet jargumenta kontra miżura li darba kien jara bħala essenzjali għal kompetittività u għat-tnaqqis tal-oli tal-ħajja. Din il-bidla drastika fil-pożizzjoni Laburista tqajjem mistoqsijiet serji dwar il-kredibilità u l-konsistenza politika. Kif jista' partit li kien jimbotta b'tant saħħa VAT ta' 5% fuq ir-ristoranti illum jiddikjara li tnaqqis ta' 7% u inaċċettabbli.